b'nabilena jelisnulek li zbahan jalin tizġet mazmin. Ħajremulej, ħajrni b'mewt ħassar nubna u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin. Fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltnatek blat. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l-lum qegħdin noħorġu l-Quddiesa għar-Ruħ Rita u Enzo Tewma. U biex nitħejjew għal din laqgħa ma' Ġesu r-xoxt, illum kemm fil-Vanġelu kif ukoll il-qari ser ifakkarna fil-ġrajja tal-qawmien ta' Ġesu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnih. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ilqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għax int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid li fil-misteru tal-Għid iseħħ il-patt li beħerġajt ħabbibtna miegħek. Għatina li ngħixu ta' bilħaq skont il-fidi u bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara l-fejqan tal-Magħtub waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qiegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandant tat-Tempju u s-Saduċej għax ma felħux jisimgħuhom jgħallmu lill-poplu u bl-istess qawmien ta' Ġesu ixandru l-qawmien mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs sal-għada għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu semgħu l-kelma emmnu u l-għad tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada l-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm Anna il-qassis il-kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u dawk kollha li kienu mill-familja tal-qassisin il-kbar. Għedu lill-apostli fin-nofs u staqsewhom: Intom bliema qawwa jew fisem min għamiltu dan? Pietru mimli bl-Ispirtu Santu wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qiegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed marit u biex dan fih. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u hawn qudiemkom qawwi sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet.
Dini il-ġebla li jintom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. Fħat ħlief u ma' hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma' hemm isem ieħor moti lil bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex u tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajdu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk, mulej salvana, ejja nitolbuk, mulej atina ir-risq, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, imberkuk minn dar il-mulej, Jaħwe u Alla u id-dawl tagħna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxib ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu it-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilea u Lid Zebedew u tnejn oħra mid-dixxibli tiegħu kienu flimkien. U xmun qalilhom, sejjer nistad, qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxibli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom, għandkom x'tiklu ħbieb? Le weġbuh, qalilhom, wadbu x-xibka in-naħħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq u l-libsa ta' fuq għax kien għoddu weri u intefa' il-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi kienu imbeda wisq mill-art imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka tal-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalhom Ġesu, nawlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom qbattu. Xmun Pietru tala fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija 153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalhom Ġesu, ejjew kulu, imma ħadd mid-dixxibli mas-sogra jistaqsih, int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq qabad il-ħobs newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa tielet darba li Ġesu der lid-dixxibli wara il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum ikompli il-laqqana nistgħu ngħidu ma' Kristu l-xoxt u mal-mod kif iġib ruħu magħna. Minn għandek dawn id-dixxipli ta' Ġesu li narawhom issa ħarġu fejn sa ftit ilu kienu għadhom moħbija ġewwa ċ-ċenaklu
għadu ma ġiex l-Ispirtu Santu fihom, jiġifieri għadhom ma ġewx attivati biex jgħixu il-ministeru li kien qed jafdalhom Ġesu, però dawn id-dixxipli flimkien ma' Pietru imorru nistgħu ngħidu għal ħajja ta' qabel. Pietru reġa' mar jistat, però ma marx waħdu, issa mar flimkien mad-dixxipli tiegħu. U hawnhekk għandna l-istorja ta' meta Ġesu mar u ħal inizjattiva tiegħu biex jiltaqa' mad-dixxipli u dawn jarfuh minħabba il-miraklu tal-ħut li jagħmel, li qabdu dawk il-ħafna ħut fil-ħin u fil-kondizzjonijiet li mhux normali li kienu jaqbduhom. Hemmhekk kellhom sinjal li Ġesu għamel l-imwiet. Però l-misteru tal-Għid kif jaħdem fil-ħajja tagħna? Aħna kif nistgħu ngħixuh dal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu? U s-salm li għadna kemm qrajna llum jagħtina indikazzjoni ċara. U salm sabiħ ħafna, salm li naqrawh ukoll fil-jum tal-Għid. X'qalinna s-salm? Il-ġablu li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Din fiha ħafna x'tifhem. Nerġgħu nispjegaw għal min ma jafx. Xi tfisser il-ġebla imwarba mill-bennejja? Il-ġebla mwarba l-bennejja kienet tkun, immaġinaw barriera, dak iż-żmien kienu jaqtaw il-ġebel bidejhom minn ġol berriera billi jixpakkaw il-ġebel ftit ftit u jkunu jaqtaw bil-mod il-mod fil-barriera u f'ċertu punt jaslu f'post fejn il-blat ikun aktar ibes. Allura x'jagħmlu jibdew jaqtaw il-ġebel madwar dan il-punt sa x'ħin imbagħad tifforma qisha ġebla, qisha plier, qisha kolonna ħirġa minn mal-art. Meta dik il-kolonna kienet tkun għolja biżżejjed, kienu imbagħad iqaxtuha u ħalluha blata kbira. Mela l-ġebla mwarba mill-bennejja dik il-ġebla li xin kienu jaqtaw mill-barriera bdew dejjem iwarbuha. Bdew jagħtuha l-ġenb u jduru madwarha u jieħdu ta' madwarha. Però mbagħad dik il-blata l-kbira x'kienu jagħmlu biha? Kienu jeħduha u jużawha fil-kantuniera tad-dar. Dakinhar ma kellhomx is-sement bħalna, kienu jibnu qisu bis-sejjieħ kif ġieli naraw ċerta djar antiki u fil-kantuniera kienu jagħmlu ħofra fl-art, jagħmlu dil-blata l-kbira nofsa tinżel fl-art, jalqu imbagħad ikomplu l-ħitan biex jekk xi ħadd ikun għaddej b'xi karettum il-kantuniera u jolqotha mhux iwaqqa l-ħajt imma ikollu ma xi jaħbad fis-sod. Dik il-ġebla mwarba mill-bennejja li ssir imbagħad il-ġebla tax-xewka, il-ġebla tal-kantuniera li fuqha iżommu ż-żewġ ħitan. U l-istess jista' jiġri lilna jekk aħna ngħixu l-ħajja tagħna f'relazzjoni mal-Alla. Ikun hemm affarijiet li forsi ma tantx inkunu nixtiequ li jiġrulna. Sew issa hemm affarijiet li forsi ma xtaqniex li ġrawlna qabel, forsi hemm min beda l-ħajja miż-żewġa, forsi għax mariċu, forsi għax ġaluh. Hemm oħrajn li forsi jkollhom weġat li ġejjin minn meta kienu teenagers, minn meta kienu tfal. Hekk bil-għajnuna tal-Alla dak li xtaqna li qatt ma jeżista, dak li xtaqna li warrabna bil-mod il-mod jista' isir ix-xewka tal-ħajja tagħna. Dak li l-ħajja tagħna tkun mibnija fuqu. Għalhekk jew nitolbu l-Mulej biex jekk hemm xi ġebel li xtaqna warbu mill-ħajja tagħna, ejjew bil-qawwa tiegħu nitolbu ħjeenna, niskopru dejjem aktar ir-rigal moħbi fl-affarijiet li forsi weġġawna. Dik hi l-passjoni li twassal għal qawmien. Ejjew nitolbu l-grazzja l-Mulej biex dan iż-żmien tal-Għid li qegħdin ngħixu mhux noqogħdu ninħlew ingergru fuq ħaġa u fuq oħra. Hekk waħda mill-iktar affarijiet li forsi żgarrat anke fis-soċjetà tagħna dal-aħħar hi ħafna tgergir għaliex ma ċċelebrajniex il-festi tal-Għid. Stajna ċċelebrajnihom bħala komunità, però r-realtà hi differenti. Inut li noqgħod ingerger
kontra dan u kontra l-ieħor u nagħmel protesti, dak mentalità tad-dinja. Ejjew ngħixu għadna żmien l-Għid, għadna l-ġurnata tal-Għid, għandna l-grazzja li l-knejjes huma miftuħin, veru mhux għal Quddies, imma nistgħu għandna l-opportunità mmorru nitolbu. Aħna maħniex partit politiku, aħna maħniex gvern, ejjew nieħdu dan iċ-ċans ta' kwiet biex nirriflettu aktar fuq dal-misteru li qegħdin ngħixu, ejjew nieħdu ċ-ċans għadna din il-ġimgħa li l-ġimgħa tal-Għid naqbdu mqar nofsija sija u nsibu knisja li qed tiftaħ u mmorru ftit fil-kwiet nitolbu quddiem Ġesu nimmeditaw dal-misteru tal-Għid. Jekk ma nagħmlux hekk inkunu naħlu dan il-ħin din l-opportunità li għandna din niltaqgħu mal-Alla. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jifsaħu t-leżis ir-resqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti, għal dawk kollha impenjati fil-Ministeru Pastorali tal-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Ġesu il-Knisja dejjem tibqa' tfittex l-ogħla ġid tal-umanità. Nitolbuk għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex il-ġebla li xtaqna li warbu mill-ħajja tagħna tibqa' ssir il-ġebla tax-xewka tal-ħajja tagħna li permezz tagħha nistgħu niltaqgħu aktar miegħek u Ġesu bi wasluk l-oħrajn. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin il-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju, mod speċjali l dawk għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerta tal-Għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nimtlew b'xewqat tas-sema. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħad nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu ksibna ħajja ġdida. Għalhekk da l-ferħ tal-Għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej.
Osanna fil-ola ta' smewwiet. Għaddis ta' sew intu mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex jisiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mirrajħi bati ħal ħobs radd il-ħaj qasam tal id-dixxib li tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxib li tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalġi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fide. Inħabru l-mewt tiegħek mulejn, inxandru bil-feħel aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jiena nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, ftakar froħ Rita u Wenzu Tewma. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda
u ruħi tkun infejqa. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħajt, Alleluja. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħajt, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja jissid wissu l-tqal, rebbi fuq il-mewt, qawwietu setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħajt, Alleluja. Għal-anġlu li jasses il-qamar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedwu, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħajt, Alleluja. Wejja is-saħut il-leżiż nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jinsalvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawwa tiegħu u li jgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lan